Lodwa tajba eżis telespettaturi ta' One il-għakom għal dan il-program fejn se nkun anka qed nintervista lill-Prim Ministru Dr. Robert Abela, lodwa tajba lilek u anka lit-telespettaturi kollha li qed isegwuna. Bonġu Edward, il-ħadd tajjeb lilek u lil-kull min qed isegwina. Ġurnata tajba l-kulħadd. Ġurnata sabiħa ħafna llum. Ekku. Xorta waħda però ma jfissirx la ġurnata sabiħa għandna noqogħdu niġru barra dan huwa l-mument tas-sagrifiċċju, bis-sagrifiċċji li qegħdin nagħmlu sejrin tajjeb ħafna fil-mod kif qegħdin nikkontrollaw l-imxija tal-coronavirus. Dak ma jfisser xejn għax għandna n-numri tajbin. Jekk nillaxkaw, nissograw li jkollna l-sitwazzjoni tmur lura u jkollna nżidu restrizzjonijiet. Għalhekk nibqa' nappella r-responsabbiltà, nibqa' nappella biex kulħadd jimxi mar-regolamenti kollha li qegħdin jagħtu l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna ħanżommu n-numru baxxi u nħorġu kemm jista' jkun malajr minn dan il-mument. Qed issemmi fuq dawn il-miżuri favur saħħet il-poplu wara kollox u din il-ġimgħa ttieħdu anka diversi miżuri biex anka jiġu protetti dawk l-aktar vulnerabbli. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar aħna bħala pajjiż l-iskop tagħna wkoll jissalvaw il-ħajjiet wara kollox. Kellek anka l-Aġenzija Dinjija tas-Saħħa li tirrimarka li Malta hija eżempju ta' kif għandu jimxi ħadd ieħor biex jilqal din il-pandemija kemm huma meħtieġa dawn il-passi li jittieħdu anke bil-qies u fil-waqt, jiġifieri fil-mument opportun. Il-World Health Organization tat ċertifikat ta' eċċellenza lil pajjiżna. Minn daqstant pajjiżi madwar id-dinja identifikat lil pajjiżna bħala mudell li wieħed għandu jħares lejh, bħala eżempju li wieħed għandu jħares lejh kif għandha tiġi kontrollata l-imxija dwar il-coronavirus. Dan huwa ċertifikat ta' eċċellenza għal pajjiżna u jawgura tajjeb għal mod kif aħna mxejna f'din is-sitwazzjoni. Mod prudenti, mingħajr miżuri estremi mill-bidu, dik kienet xi ħaġa li jiena rreżistejta kontinwament, kellna anke pariri mediċi minn niftakar l-MAM u nifhem li għamlet b'sens tajjeb, ta' ġifier meta ngħid assolutament li ma kienx hemm sens ħażin, però li kienu qalulna ġimgħat ilu għamlu lockdown. U dik kienet xi ħaġa li rreżistejt għax meta ħadd il-pariri xjentifiċi kollha bdew jippuntaw fid-direzzjoni mhux il-mument illi nagħmluha. Kieku għamilniha għadna inkaxkru sal-lum biha u jkollok lil poplu tagħna illi fil-mument fejn jista' jkolli jridu nżidu ftit ir-restrizzjonijiet li jkun xeba ġewwa u jibda ma jobdix ir-restrizzjonijiet li nagħmlu. U għalhekk l-għaqal kien li dejjem daħħalna il-miżuri b'mod gradwali skont in-numri li bdiet tagħtina x-xjenza, jiena nimxi ħafna mal-pariri xjentifiċi u mediċi illi jingħataw lilna bħala gvern u dejjem kienet l-importanza li tagħmilhom b'mod meqjus l-affarijiet. Ir-riżultati sal-lum il-ġurnata jagħtuna ċertifikat ukoll tal-mod tajjeb illi bih imxejna, però nerġa' nappella fl-aħħar mill-aħħar din hija kwistjoni tan-nies. Kemm jobdu n-nies? Jekk in-nies jobdu u jibqgħu jobdu, allura hemmhekk ikollna riżultati li huma tajbin. Billi dik il-famuża kerv tar-rata ta' trasmissjoni tal-infezzjoni ma titlalekx f'daqqa imma żomma waħda illi tkun waħda kostanti, ġifieri ma titlalekx il fuq f'daqqa x'hemmhekk l-awtoritajiet tas-saħħa ma jkunux jistgħu ilaħqu man-numru ta' każijiet imma li żomma waħda baxxa. Kollox jiddependi minn kemm se jobdu n-nies. U n-numri tajbin ġifieri n-numru ta' testijiet pożittivi baxx li kellna f'dawn l-aħħar jiem, nieħu pjaċir minn banda għaliex tifhem illi mixin fi triq it-tajba. Fl-istess waqt jinkwetani għaliex nibża li n-nies jillaxkaw. Jekk in-nies ma josservawx b'mod skrupolus il-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa fosthom is-social distancing, dalgħodu waqt li ġej hawnhekk erġajt rajt nies illi wisq viċin xulxin. Inħallu id-distanza l-awtoritajiet tas-saħħa tgħidulna. Tista' tmur ġirja, tista' tmur mixja, imma mur waħdek hemm għalfejn tmur tlieta min-nies. Dawn huma affarijiet sempliċi li jfissru ħafna. Jekk mort tixtri għand tal-ħaxix bżonn essenzjali. Hemm għalfejn inġabru grupp ta' persuni, jekk ħajkun hemm grupp ta' persuni, inżommu d-distanza minn xulxin. Prekawzjonijiet sempliċi imma li tkun dixxiplinat biex tagħmilhom. Kruċjali, dawn huma ġimagħtejn tliet ġimgħat kruċjali li ġejjin qudiemna. Jistgħu jkunu itwal ukoll. Imma dal-perjodu li qegħdin fih huwa kruċjali. Jekk il-poplu mhux se josserva r-regolamentazzjoni u d-direttivi tad-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika sembatu. Jekk nosservaw dak ir-regolamenti se nibqgħu mixjin fi triq it-tajba. Imma l-Maltin qed jikkoperaw? Qed jikkoperaw ħafna. Ħafna din jikkoperaw. Hemm istanzi ta' nies illi mhumiex qed jikkoperaw fil-maġġoranza assoluta tal-poplu tagħna huwa responsabbli qiegħed jikkopera u nħossni verament gburi bil-poplu tagħna kemm qiegħed jaġixxi b'mod matul. Nifhem li huwa mument ta' sagrifiċċju u huwa mument fejn nifhem li kulħadd bħallum ġurnata sabiħa, tippreferi qed f'restorant jew mort ħadd pizza,
Iċ-ċirkostanzi huma dawk madwar id-dinja, pajjiżna huwa mudell ta' kif qiegħed jilqal din is-sitwazzjoni, nibqgħu nagħmlu sagrifiċċju li hemm bżonn. Hemm propju nhar it-tlieta flimkien mal-imsieħba soċjali ħabbart aktar miżuri biex jgħinu lin-negozji u fuq kollox anke jiddeventu l-interessi tal-ħaddiema. Kif se joqtu dawn il-miżuri tal-ħaddiema? Jiena laqtetni waħda partikolari li inti wkoll aċċennajt fuqha li dawn il-miżuri jolqtu anke l dawk l-aktar vulnerabbli, dawk li huma fuq il-paga minima saħansitra qed jieħdu żieda b'dan kollu issa. Iva, kienet aħna gvern ta' ruħ soċjali u Partit Soċjalista. Gburi ħafna biha u meta konna din infasslu dan il-pakkett ta' stimulu ekonomiku, imxejna fuq dawk il-prinċipji li jsawruna bħala gvern kif ukoll bħala partit politiku, ir-ruħ soċjali. U meta rajna lej fejn ħaniffukaw li żjed fl-għajnuna ta' flus li se nkunu qegħdin nagħtu bħala gvern l-ewwel ma ffukajna kienet fuq dik il-kategorija ta' persuni li tista' lanqas. Dawk tal-paga li qegħdin fuq il-paga minima nazzjonali li se jkunu qegħdin. Il-gvern se jkun qed iħallas mhux il-100% tas-salarju tagħhom imma 103%, 103% li hija xi ħaġa bla preċedent f'pajjiżna. Il-gvern se jkun qed iħallas is-salarju kollu li kellhom dawk il-persuni bżieda ta' 3% fuqu. U dik hija xi ħaġa li verament toħroġ ir-ruħ soċjali ta' dan il-gvern. Mhux hekk biss, rajna li din wara l-pakkett finanzjarju li nidejna nhar it-tlieta, bil-miżuri li ħabbarna nhar il-ġimgħa ġifieri jumejn ilu, se jkun hemm kategorija ġdida ta' nies dak il-persuni identifikati bħala persuni vulnerabbli għaliex għandhom kundizzjoni kronika fosthom id-diabete biex insemmi eżempju wieħed li qegħdin ngħidulhom oqogħdu id-dar, tmorrux għax-xogħol u talli toqogħdu d-dar il-gvern se jkun qed jiggarantixxi 800 euro oħra fix-xahar. Jiġifieri lil kull waħda minn dawk il-persuni li jista' jkun ma kienx milquta bil-pakkett illi nidejna nhar it-tlieta li għadda, qed ngħidulhom intom se jkollkom ukoll il-garanzija ta' 800 euro fix-xahar min-naħa tal-gvern. Jiġifieri il-pakkett finanzjarju minn nhar it-tlieta li għadda sa nhar il-ġimgħa erġajna żidnieh b'mod sostanzjali biex nagħti ftit it-termini ta' x'ħajkun ifisser dan il-pakkett. L-assistenza soċjali f'pajjiżna tiswa lil pajjiż 46 miljun fis-sena. Dan il-pakkett f'cash injection, jiġifieri f'cash, mhux għax imbagħad hemm garanziji oħrajn u benefiċċji oħrajn. Injezzjoni diretta ta' flus. Se jkun jiswa 70 miljun fix-xahar, mhux fis-sena, fix-xahar. Pensjonijiet pajjiżna jħallas 50 miljun fix-xahar, dan il-pakkett huwa 70 miljun fix-xahar. Bżieda naturalment mal-pensjonijiet u bżieda mal-benefiċċji l-oħrajn tal-assistenza soċjali biex wieħed jifhem il-kobor ta' dan il-pakkett. Jekk inħarsu lejn is-sena 2009 meta kellna il-kriżi ekonomika u jikkumpara ż-żewġ pakketti ta' għajnuna li kien tal-Gvern Nazzjonalista dakinhar u li qed nagħtu aħna llum, il-pakkett finanzjarju tal-lum madwar 10 darbiet ikbar. Dawn huma il-figuri li qegħdin nitkellmu dwarhom. Jiġifieri dal-pakkett tant huwa kbir fid-daqs tiegħu huwa verament injezzjoni iktar milli ta' flus ta' fiduċja fl-ekonomija ta' pajjiżna fuq kollox, fin-negozji tagħna iżjed u iżjed. Fiduċja fl-impjegati ta' pajjiżna, fiduċja fin-nies l-aktar lil dawk li jistgħu l-inqas. U apparti mill-konsiderazzjoni ta' flus tal-kobor ta' dan il-pakkett kienet illi nhar it-tlieta għamilna xi ħaġa storika. Illi fis-sfond ta' kriżi medika irnexxielna nġibu l-imsieħba soċjali flimkien fih dan l-MCSD, mort jiena wkoll personalment tal-aħħar laqa, iltqajt mal-imsieħba soċjali kollha separatament, u mbagħad ġbarnihom flimkien, meta ltqajna separatament kien hemm agreement fuq numru ta' prinċipji ma kienx hemm ftehim fuq punti oħrajn, u mbagħad ħadd deċiżjoni inlaqgħu l kulħadd flimkien. Poġġejna flimkien bħala MCSD l-imsieħba soċjali kollha u hemmhekk irnexxielna b'maturità u nsellem l-imsieħba soċjali kollha fih dan l-MCSD wasalna għal ftehim li huwa storiku għaliex kien hemm qbil unanimu dwaru fejn il-gvern qed jiggarantixxi dak it-800 euro fix-xahar għal ħaddiema ta' dawk is-setturi milquta bl-aktar mod kritiku, fil-waqt li min iħaddem se jkun qed jiggarantixxi fi żgur 400 euro oħra fix-xahar għal dawk jiġifieri jekk inti għandek 1300 euro paga, 800 se joħroġhom il-gvern, idealment id-differenza se joħroġha l-employer kollha, imma min iħaddem iggarantixxa li fi żgur se jkun qed joħroġ dawk l-400 euro oħra fix-xahar. Dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet. B'dan il-pakkett ta' miżuri intlaqtu, mhux kif qalet l-oppożizzjoni, intlaqtu 110,000 ħaddiem. 60,000 se jkunu qegħdin jieħdu 800 euro
fix-xahar. Il-50,000 oħra se jkun hemm pakketti oħra li huma differenti għalihom, però daw kollha daw il-50,000 ħaddiem ieħor fosthom self-employed ukoll għandek self-employed li jaqgħu taħt l-ewwel kategorija ta' 800 fix-xahar, għandek ħaddiem oħrajn u mbagħad il-gvern il-50,000 l-oħra li l-gvern se jkun qed iħallas l-ekwivalenti ta' ġurnata paga fil-ġimgħa li jistgħu jitilgħu għal tnejn issa dejjem fuq il-rata ta' 800 euro fix-xahar. Għal ħaddiema ċin għal dawk li jaħdmu f'Għawdex għax Għawdex kellu impatt naqra iktar drastiku, hemmhekk se nkunu qegħdin niggarantixxu dak il-flok ġurnata jumejn fil-ġimgħa, jiġifieri jumejn fil-ġimgħa bażat fuq paga ta' 800 euro fix-xahar. Barra naturalment dawk il-ħaddiema ċin li huma intitolati għat 800 euro fix-xahar għax jaħdmu fis-setturi milquta bl-aktar mod kritiku. Jiġifieri iva kburi ħafna b'dan il-pakkett, huwa pakkett ambizzjuż, pakkett illi iktar milli ambizzjuż ngħid li huwa aggressiv għaliex kien hemm min ikkritikana li kontu aggressivi fl-ewwel set ta' miżuri li ħabbartu, ġifieri ġrejtu u tajtu ħafna. Le, ma naqbilx. Huma miżuri li huma costed, miżuri li jiena naf mill-pariri ekonomiċi li għandi wkoll illi maħniex se nkunu qegħdin inżarmaw dak il-war chest, ġifieri il-war chest li għandna biex niġġieldu din il-battalja f'daqqa. Nifhem ukoll li dak il-war chest irid iservina wkoll f'każ li l-pandemija ddum aktar milli wieħed jixtieq, mhux neċessarjament il-pandemija, x'jiena nifhem li l-pandemija għandek perjodu u għalet. Imma bad se jkollok l-effett ekonomiku wara u inti titħares ukoll illi mhux malli nsolvu s-sitwazzjoni mill-parti medika wieħed jirtira il-pakkett finanzjarju li nedejna. Le, ħajkun hemm numru ta' xhur din hija realtà li fil-moment li aħna l-affarijiet kif se jimxu kif qiegħed narhom jien l-ewwel jiftaħ is-suq lokali, imbagħad jkollok id-deċiżjoni l-kbira meta ħatarġa' tiftaħ l-ajruport għat-turiżmu. Dik probabbilment minn kif juru l-affarijiet taf tieħu aktar fit-tul. Jiġifieri aħna rridu naħsbu għal dak il-perjodu wkoll fejn qabel sa ftit tal-ġimgħa ilu jiena kelli serħan il-moħħ li kull ġimgħa kien se jkollna tant miljuni fil-ġimgħa deħli mit-turiżmu. Se jkun hemm dak il-perjodu kif għaddejjin fih bħalissa li dawk it-tant miljuni fis-sena li kienu jidħlu fil-kaxxa ta' Malta mhux se jkunu qegħdin hemmhekk, jiġifieri wieħed irid iħares ukoll lejn dik is-sitwazzjoni, però jien ma ħares lejha minn aspett ta' ċertament maħniex se nkunu xħaħ mal-ħaddiema Maltin. U mhux biss mhux se nkunu xħaħ, dan kien pakkett ambizzjuż, pakkett aggressiv ta' miżuri se nagħmlu iżjed. Jiġifieri kontent b'dak li għamilna maħniex se nieqfu hawnhekk. U lil dawk is-setturi l-oħrajn li huma milqutin kulħadd trid jifhem li mhux bil-fors se jkun qiegħed jintlaqat kulħadd, imma se nkunu aktar ġenerużi, se nniedu aktar skemi ta' għajnuna finanzjarja sabiex niżguraw li n-negozji tagħna jibqgħu ħajjin, jibqgħu b'saħħithom, ħalli fil-mument li nisparaw l-starting pistol l-atleta tagħna, l-atleta li huma l-ħaddiema u n-negozji tagħna jkunu up and running mill-ewwel u jaħarbu l-qudiem. Għandi fiduċja sħiħa fin-negozji tagħna, fiduċja sħiħa fil-ħaddiema tagħna, fiduċja sħiħa fir-reżiljenza tan-negozji tagħna, tal-ħaddiema tagħna, fuq kollox ottimist li minn dan il-mument se noħorġu aktar b'saħħitna milli bdejna. Ħatara li qed issemmi minn ħaddem ukoll min ma jkunx hemm bħala gvern anka jara ma jkunx hemm anka abbużi, ġifieri mela għandna dawn il-miżuri. Il-gvern se jkun qed joħroġ 800, l-parti l-oħra sa 400 euro oħra irid joħroġhom minn ħaddem. Ħatara li dawn kulħadd jonora l-obbligi tiegħu bħala gvern għax din hija importanti wkoll fl-interess tal-ħaddiema. Kruċjali, il-pakkett finanzjarju ġie miftiem fuq dik il-premessa. Kienet premessa li semmejta b'mod ċar ħafna fl-MCSD li l-gvern kien se jagħmel pass koraġġuż, però kien qed jistenna wkoll li min iħaddem jerfa' il-parti tiegħu, mhux biss li jerfa' l-parti tiegħu, ma li wieħed jiżgura li dak it-800 euro li l-gvern qiegħed jgħaddi fix-xahar jaslu kollha kemm huma għand min qed jaħdem, għand il-ħaddiem. L-aktar min huwa mhux l-aktar min huwa tal-faxxa baxxa, għand kulħadd, kull min il-gvern qiegħed jagħti 800 euro, kull min il-gvern għal dak il-50,000 oħra, il-50,000 ħaddim ieħor, mhumiex se jkunu qed jirċievu xi somma żgħira, mela għandek 60,000 bi 800 euro fix-xahar. Il-50,000 oħra għandek 3 kategoriji. Hemm min se jkun qed jirċievi flimkien mal-paga tiegħu 160 fix-xahar, kategorija oħra 320, kategorija oħra 480 euro fix-xahar. Jiġifieri hemmhekk ukoll għal 50,000 li mhumiex ħajirċievu 800 euro sħaħ. Hemmhekk ukoll il-pakkett finanzjarju huwa wieħed tajjeb. U f'dan il-mument morna għal dik il-verżjoni għal din id-distinzjoni għax għandek setturi li huma milquta b'mod kritiku.
dawk li jaħdmu fit-turizmu fosthom lokandi biex nagħti eżempju ewlieni. Għandek setturi oħrajn li minkejja li huma milquta l-attività ekonomika tagħhom hija milquta mhijiex milquta b'mod daqstant drastiku. Ġifieri għadhom qed joperaw b'operat anqas u allura l-gvern qed jagħmel tajjeb għal dak it-tnaqqis fl-operat. Naturalment is-sitwazzjoni wieħed irid jirrevedija minn żmien għal żmien, inħares b'mod pożittiv ħafna lej l-innovazzjoni ta' ħafna businesses tagħna li f'dan il-mument raw kif iddiversifikaw l-attività ekonomika tagħha flok waqfu iddiversifikaw u dan huwa l-mudell li rridu nħarsu lejh għax-xhur li ġejjin. Jiġifieri jien ma nemminx li se jkollna dinja kompletament ġdida wara li noħorġu minn dan l-episodju, imma dinja b'differenza se jkollna. U rridu naddattaw biex dik id-differenza nagħmluha waħda li tkun waħda rilevanti. Mhux ngħidu kemm konna aħjar sitt xhur ilu, le, ngħidu f'din ir-realtà ġdida fir-realtà li ħarġet minn din il-pandemija li kienet ta' xokk għal kulħadd. Ejja noħolqu dinja aħjar. Dinja differenti ma tfissirx dinja qar, dinja differenti tista' tkun dinja aqwa minn dik li konna fiha ftit tal-ġimgħat ilu. U hemmhekk li rridu nħarsu għalih il-qudiem li nagħmlu l-bidliet li għandna bżonn u noħorġu minn dan il-mument f'dinja differenti, f'dinja aħjar ukoll imma fejn fost oħrajn narġgħu ir-resetting tal-valuri. Naħseb li dan l-episodju ir-resetja il-valuri bażiċi. F'mument minnhom nemmen li konna ċertu valuri bdew jitilfu l-priorità li suppost qegħdin fiha. Dan huwa l-mument fej sar dak ir-resetting u kulħadd sar jifhem x'inhuma l-prijoritajiet. Prijoritajiet huma l-familja, is-saħħa, li kulħadd ikun maqgħud flimkien m'hemmx ħafna kwistjonijiet u ġlied, dan huwa mument li ddefinixxa l-għaqda, il-kwalitajiet sbieħ fil-poplu Malti. Li l-flus fl-aħħar mill-aħħar tajbin għax tgħix komdu bihom imma żgur li mhumiex il-prijorità. U jekk xejn dan il-mument wera kemm kulħadd huwa ndaqs, kemm kulħadd huwa ndaqs għaliex mhux kwistjoni ta' kemm għandek flus, kwistjoni li għandek is-saħħa, kemm għandek familja illi tappoġġjak, kemm inti fuq kollox tħares lil ħadd ieħor, kemm tibżal ħadd ieħor, kemm ma tkunx egoist ma' ħadd ieħor, kemm taħseb f'ħadd ieħor qabel taħseb fik. U dawn huma minn din l-episodju ikraħ ukoll li għaddejjin minnu valuri sbieħ li reġgħu ħadu l-ordni tal-priorità li suppost kienu fiha. Għawdex ukoll għandu il-partikolaritajiet tiegħu. Qed jilqgħu wkoll għal din il-pandemija, jiġifieri il-bieraħ kellek id-Deputat Prim Ministru anke l-Ministru għal Għawdex hemmhekk jagħtu dettalji kif Għawdex ukoll qed ikun imħejjisu. Mill-aspett ekonomiku kif semmejt, Għawdex ingħata ftit aktar privileġġ għaliex milqut b'mod kemm xejn aktar negattiv f'dak li huwa l-pakkett finanzjarju. Ġifieri fil-pakkett finanzjarju konna aktar ġenerużi ma' Għawdex għaliex mill-aspett ekonomiku Għawdex huwa milqut minħabba l-kwistjoni tal-insularità doppja li huwa gżira ġo gżira ġanna Malta li hija gżira, Għawdex gżira ċken f'ħdan gżira oħra. U hemmhekk l-effett ikun dejjem ftitar. U għalhekk ħsibna tant għandi Għawdex għal-qalbi, tant gburi b'din il-gżira tant sabiħa li għandna f'pajjiżna kif ħabbar tajjeb id-Deputat Prim Ministru l-bieraħ Chris Fern u l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri f'Għawdex għandna preparamenti intensivi. Ilna għaddejjin bihom dawn il-preparamenti. Il-ħsieb prinċipali warahom kien li jiżdied il-bed space fl-ITU aktar minn 20 sodda, il-provvista tal-ossiġnu li hija meħtieġa garantita fil-kwantitajiet illi hemm bżonn ġew maħluqin aktar bed spaces billi 80 anzjan iċċaqalqu minn fejn kienu u se jkunu qegħdin jimxu għall-lukanda biex ikun hemm iktar sodot liberi f'każ illi l-pandemija timxi lejn Għawdex, s'issa n-numru f'Għawdex huwa wieħed illi verament jagħmlek gburi bil-miżuri li qegħdin nieħdu għaliex juri kemm irnexxilna nikkontjenu is-sitwazzjoni. Nerġa' ngħid li dan ma jfisser xejn għaliex in-numri jistgħu jiċċaqalqu l-isfel, jistgħu jiċċaqalqu l fuq ukoll jekk ma nibqgħux nieħdu il-prekawzjonijiet. Għal Għawdex ukoll il-mudell ta' kura huwa dak illi għal kull każ pożittiv illi jinstab jinġib lejn Malta feri li tkun charter, jiġifieri jinġib Malta waħdu u jingħata il-kura f'Malta. Sissa l-affarijiet f'Għawdex jidhru li huma tajbin ħafna, però nibqa' kawt għaliex dan mhuwiex il-mument illi wieħed jew jiċċelebra jew jgħid solvejna l-problema għax mhuwiex il-każ. Aħna preparati għal kollox, preparati għal kull eventwalità u f'Għawdex ukoll nibqa' nibgħat dan il-messaġġ minkejja li n-numru u dak li hu f'Għawdex ta' każ pożittiv.
imma xorta waħda wieħed ma jistax jillaxka. Ġifieri jekk l-awċin jagħmlu l-iżbal li jgħidu għawdex huwa coronavirus free, guaranteed coronavirus free, se jkunu qegħdin jagħmlu żbal kbir. Minkejja li hemm il-preparamenti mediċi kollha, l-faċilitajiet mediċi kollha, ma nistgħux ngħidu għax rasna mistrieħ għandna kollox, tibqa' l-kwistjoni ta' responsabbiltà, tibqa' l-kwistjoni li wieħed jimxi mad-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa, naf li inkun repetittiv, però qas tista' qatt tkun repetittiv iżejjed għaliex dan hu messaġġ li beħsiebni flimkien mal-bqija ta' sħabi tal-kabinett l-awtoritajiet tas-saħħa, messaġġ li beħsiebna nkomplu inwassluh ħalli ma naslux biex ikollna nagħmlu miżuri drastiċi ta' lockdown. Dik hija l-iktar ħaġa li ma nixtieqx nagħmel sakemm jibqa' jkolli dan il-kuraġġ li l-miżuri li qegħdin nagħmlu qegħdin jaħdmu, il-miżuri li nedejna din il-ġimgħa huma miżuri jibsin. Jiġifieri li inti lill-anzjani tagħna qegħdin ngħidulhom m'intomx lockdown, imma ħlief għal dak li hu essenzjali toħorġux minn ġewwa d-dar. Huma miżuri li huma bsin. Lil persuni vulnerabbli ta' taħt il-65 sena qed nibagħtu l-istess messaġġ. Ħlief għal dak li huwa essenzjali toħorġux mid-dar. Dik hija miżura li hija drastika. F'pajjiżi oħra din miżura qed tissejjaħ lockdown. Jiġifieri jekk inħares lejn is-sitwazzjoni ta' Spanja u nikkumpara mas-sitwazzjoni ta' Malta għal dak li huma miżuri, jixxibħu ħafna. Jixxibħu ħafna sa f'Malta kellna riżultati tajbin. F'pajjiżi oħra ma kellhomx dawn ir-riżultati tajbin. U li noqgħod nisma' l-oppożizzjoni u ċertu sezzjonijiet oħrajn illi joqogħdu jgħidu għax għamiltu backtracking għax il-ħamis ħabbartu ħaġa u l-ġimgħa ħabbartu oħra, jiena inwieġeb b'mod sempliċi ħafna għaliex Robert Abela ma jaqbilx ma' Chris Fern, nismagħhom dawn l-affarijiet u ma nitbissimx għax is-sitwazzjoni mhijiex tad-daħ, imma huma affarijiet li ma jagħmlu sens. Iltqajna nhar l-erba' Chris Fern, jien l-esperti mediċi tagħna rajna snapshot ta' situazzjoni sħiħa kif inhi bħala numri, bħala mill-parti medika wkoll, qbilna li nżidu ir-restrizzjonijiet sabiex inkunu ċerti mhux 100%, aktar minn 100% li n-numri ma jitilgħux il-fuq, qbilna fuq numru ta' miżuri, laqqajna l-kabinett il-ħamis, fil-kabinett din il-ġimgħa tlaqqat 3 darbiet, qatt ma naf li kabinett jitlaqqa 3 darbiet. Inlaqqgħu kemm hemm bżonn, jekk hemm bżonn niltaqgħu kuljum anke darbtejn kuljum. Niltaqgħu kemm hemm bżonn. Konna ġa ltqajna fil-bidu tal-ġimgħa, iltqajna l-ħamis, qbilna fuq set ta' miżuri, ħabbarhom Chris il-ħamis wara nofsinhar, smajna r-reazzjonijiet u dan hu l-mod kif qed naħdmu. Inniedu l-idea ġenerali tal-miżuri. Nisimgħu min-nies ġurnata jumej wara noħorġu l-avviż legali. U hija huwa mudell li ħadem. Kellna x-xorti lil ħamis smajna dak li qalu n-nies u tawna reazzjonijiet prattiċi. Nagħti eżempju familja minn Għawdex. U qalt li hekk. Għandna l-papa li għandu 70 sena bedridden. Aħna maħniex kapaċi naħslu għax ma nafux kif. Tiġi persuna over 65 li tmur taħslu. X'se nagħmlu f'din is-sitwazzjoni? Ma jitteħħeġ bil-coronavirus u ma jmutx bil-coronavirus imma jbud bil-bed sores, tat-tip ta' reazzjonijiet li kellna. Każijiet oħrajn jien għandi l-annimali li rrid immur nagħlifhom. Għandi iktar minn 65 sena, ma nistax noħroġ mid-dar ħajmutu l-annimali. Smajna dat-tip ta' reazzjonijiet illi kellna il-ġimgħa erġajna laqqajna l-kabinett, ġina tlabt li erġa' jitlaqqa l-kabinett il-ġimgħa, ħadna issa da reazzjonijiet kollha li kellna, kull membru tal-kabinett kellu reazzjonijiet differenti minn nies, minn semma diffikultà, minn semma oħra, poġġejna bil-qiegħda, iddiskutejna dak li qalulna n-nies, irrevedejna ftit u vera kien fine tuning, min qed jgħid il-libna ta' taħt fuq kien fine tuning. Għamilna fine tuning ta' dak il-miżuri, bilna bħala kabinett b'mod unanimu u nixtieq nenfasizzah tal-punt li bilna b'mod unanimu, inkluż mal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika, bilna l-ħamis b'mod unanimu, bilna il-ġimgħa b'mod unanimu bħala kabinett u ġie abbozzat l-avviż legali u mbagħad nhar il-ġimgħa jiena ħabbar daw il-miżuri li qbilna dwarhom b'mod unanimu bħala kabinett. Dan mod kif isiru l-affarijiet. Di sitwazzjoni irridu niftakru. Sitwazzjoni bla preċedent f'pajjiżna, m'għandniex mudell lejn xiex nistgħu nħarsu lejh. U allura nkunu supervi li ngħidu ma nisimgħux min-nies. In-nies qegħdin jisimgħu minna, aħna rridu nisimgħu mingħand in-nies ukoll. Irridu nagħmlu pakkett ta' miżuri anke mill-aspett ta' saħħa li hu wieħed li n-nies ma ssakkarhomx ġogaġġa u wara ġimgħa joħroġlok kulħadd u jgħid jiena se ninjora dak kollu li tgħiduli. Aħna rridu naslu għal sitwazzjoni fejn innaqsu kemm jista' jkun il-kuntatt bejn in-nies mela allura r-rata ta' trasmissjoni tal-virus se tnaqqas. Imma b'miżuri li jkunu sostenibbli anke biex jekk is-sitwazzjoni ttul in-nies ikunu jistgħu jissapportu aktar fit-tul. Dak huwa l-mod li wieħed irid jaħdem fih, mhux noqogħdu ngħidu naqgħu f'dal-argumenti li qed taqa' l-oppożizzjoni perikolużi, argumenti populisti, partiġjani illi qed wassal f'dal mument li qed jgħidu għax m'intomx taqblu. Le,
Din hija realtà bla preċedent f'pajjiżna u li rridu naġġustaw u jista' jiġi għada u n-numri x-xjentisti tagħna jgħidulna il-kalkoli tagħna qed jagħtuna xejra differenti, tidu żidu l-miżuri. U nhar it-tnejn nerġa' nlaqqa l-kabinett u jaf ikollna nerġgħu nżidu. Imma dak ifisser illi aħna maħniex naqblu bejnietna lej, ifisser li qed nimxu mal-pariri li għandna qed naraw x'inhuma il-bżonnijiet tan-nies u wieħed jirreaġixxi skont is-sitwazzjoni kif tkun f'dak il-mument. Fuq kollox għandna llum iċ-ċertifikat tal-World Health Organization li jagħtina ħafna kuraġġ li d-deċiżjonijiet kollha li ħadna sa issa ma ngħidx kollax ma ngħidx li konna perfetti f'kull deċiżjoni, sta kien hemm oħrajn illi probabbilment meta jinkiteb il-ktib tal-istorja fuq dal-fażi u se jinkiteb il-ktib tal-istorja żgur. Tista' tgħid illi bil-benefiċċju tal-hindsight meta tkun komdu fuq putruna xar snin oħra tikteb din l-istorja tkun komdu u tgħid tara dakinhar imma il-gvern se tagħmel hekk u se tagħmel ftit differenti. Iva, 10 snin oħra jew 5 snin oħra meta din l-esperjenza tkun kollha passata tista' tħares lura u tgħid distaj tagħmel taħjar u distaj tagħmel taħjar. Ir-realtà hi li llum kull minuta qegħdin nieħdu deċiżjonijiet u deċiżjonijiet li mhumiex żgħar meta inti jkollok deċiżjoni li tgħid nagħlaq jew ma nagħlaqx l-iskejjel. Tażel bej edukazzjoni u s-saħħa. Dik deċiżjoni diffiċli. Tittoħodhom. Kull minuta qed nieħu deċiżjonijiet. Inġibuhomx kollha tajbin din id-deċiżjonijiet jew kollha perfetti. Qed nagħmlu żgur l-aqwa li nistgħu u r-riżultati qed juru kemm aħna gvern li kapaċi mmexxu. Mexxejna fil-mument tal-ġid, ħloqna l-ġid, mexxejna f'dan il-mument ta' kriżi u qed nuru kemm verament ngħidha b'sens ta' kburija. Kemm verament aħna l-gvern illi kapaċi jmexxi dan il-pajjiż f'kull ċirkostanza. Fl-aħħar net, jumejn ilu bdejt il-ġurnata ma' tfal. U staqsu għelek it-tfal u semmejta moment minnhom anka il-valur anka u sħaqt fuq il-valur tal-għaqda u s-solidarjetà li qed naraw ħafna fil-poplu Malti. X'inhi l-ewwel ħaġa li tixtieq tagħmel inti bħala Roberta Bela, mhux bħala Prim Ministru inti wkoll raġel ta' familja u bħala missier. Kif tgħaddi din is-sitwazzjoni? Ġurnata fuq il-baħar, bla dubju. U l-ħbib kollha tiegħi għandi ħafna li huma dilettanti tal-baħar se ngħidilhom ħawaslilhom dan il-messaġġ qed iwassaluna wieħed u bdu r-regolamenti kollha għaliex ma rridx li tħarbtu lis-sajf. U jekk mhux se nobdu r-regolamenti llum se nissugraw illi fis-sajf nkunu għadna bir-restrizzjonijiet. Nobdu llum ħalli ngawdu s-sajf. Ma nobdux illum ma ngawdux sajf. Daqstant hija sempliċi s-sitwazzjoni. Jekk se nagħmlu dal-perjodu ta' sagrifiċċju. U dan hu l-mument li nagħmlu s-sagrifiċċju meta t-temp għadu ma qalibx, jiġifieri iktar faċli li wieħed jagħmlu s-sagrifiċċju. Sagrifiċċju biex ngħidlu hekk għaliex skoprejna pjaċiri ġodda. Kont qed nitkellem il-bieraħ. Qabel konna kulħadd joħroġ jikol barra. U sabiħ, waħda mill-pjaċir anke jien nieħu pjaċir ħafna nikol barra, llum torganizzajkla id-dar. Xorta waħda id-żommu numri baxxi, ġifieri jekk tagħmel ikla d-dar għall-familja qiegħed 3-4 min-nies tal-familja qiegħed id-dar realtajiet differenti. Imma huma sbieħu wkoll, jiġifieri fiċ-ċirkostanza wieħed ukoll qed joħloq dawn il-metod il-modi differenti ta' kif ikollu l-ħin mal-familja tiegħu. Id-batija prinċipali ġiet issa fil-verità minn nhar il-ġimgħa għaliex ħanieħu l-eżempju tiegħi. Ija tbatija għandin nanna tiegħi ta' 90 sena li ma nistax immur nara x'edha ġoħom dik ilha għal numru ta' ġimgħat issa. Diġà sim il-qalb, sitwazzjoni ta' sim il-qalb. Imma adattajna nikkomunikaw b'telefon. Għandha mobile phone u nikkomunikaw bit-telefon. Hija sitwazzjoni ta' tbatija li hija partikolarment għax qed tbagħt is-solitudni. Jien ma nistax immur għand il-ġenituri tiegħi tgħidli nista' mmur, imma inżomm is-social distancing. Jiġifieri ir-realtà hija li jekk se mmur fid-dar tagħhom naf li rrid immur distanza. Il-bieraħ mort inżurhom u żammejna d-distanza. Huma minn ġewwa d-dar u jiena qad barra. Tiġi tittadatta nifhem li hemm dat-tbatijiet. Ejja nagħmluhom ħalli dan il-mument jgħaddi kemm jista' jkun malajr anke dak il-persuni li qed ikollhom imorru x-xogħol u jgħixu ma' persuni ta' aktar minn 65 sena, żommu social distancing. Ġo d-dar stess, ġo r-residenza, żommu id-distanza. Jekk se tgħixu taħt l-istess saqaf, idealment jekk inti se tmur għax-xogħol u għandek ġenituri ta' aktar minn 65 sena, mur f'residenza alternattiva. Jekk assolutament ma tistax tagħmel hekk, ġewwa r-residenza żomm id-distanza. Ġifieri dak minimament 2 metri jista' jkun iżjed
dan hu mument li naddattaw. Naddattaw, jerġa' jiġi l-mument illi morru għad-dinja li tkun forsi ftit differenti, ftit aħjar ukoll. Ningrazzjak ħafna, Prim Ministru, nawguralek il-ħadd it-tajb lilkom ukoll iżis telespettaturi smajtu l-Prim Ministru, nagħmlu ftit sagrifiċċju issa, ħalli anke ngawdu s-sajf. Jiena nixtieqilkom ukoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb komplu segwu dan l-istazzjon li anke qed ikun ta' kumpanija f'dawn iż-żminijiet. Ġurnata tajba.